Alla. Ġifieri il-ġisem eżisti, il-Knisja tqisu b'mod tajjeb, mhuwiex ħaġa negattiva. Il-Knisja dejjem fehmet li hemm maqda kbira bejn ir-ruħ u bejn il-ġisem tagħna. Ma nistgħux nifirduhom. Aħna nistgħu naslu f'ruħna permezz ta' ġisimna. U ruħna mbagħad tikkomunika permezz tal-ġisem tagħna. Hemm din l-għaqda. U din l-għaqda tistgħi toħroġ b'mod sabiħ ħafna min jifhimha fid-tbatija. Id-tbatija taqqat il-ġisem u r-ruħ. Id-tbatija esperjenza tal-ġisem u tar-ruħ illi quddiem Alla fis-salib ta' Kristu tagħti esperjenza partikolari. U ċerti persuni fil-Knisja tant fehmu dan illi min jeddhom mod liberu jażlu li jieħdlu f'din id-tbatija mhux għax iħobbu d-tbatija, dak ikun mart kieku eżistijej. Imma li joffru s-sagrifiċċji, joffru il-penitenzi anka tal-ġisem propju faqda ma' ġisum sallab għal konverżjoni tal-umanità. Nafu ħafna qaddisin eżistijej, ġuni f'moħħi San Ġwan tas-Salib, Santa Teresa d'Avila, San Franġis d'Assisi, San Pio tal-Pjagi, Santa Teresa tal-Bambin Ġesu, il-qaddis Kurat ta' Ars, San Ġwan Marija Vianney, magħruf ħafna l daw it-tip ta' penitenzi, Santa Veronika Giuliani ta' Anna Clarissi Cappuccini. U anka reċentament eżistej ħafna kienu xokjati meta semgħu illi l-Papa Ġwanni Pawlu II ħarġa dal-aħħar il-postulatur tal-kawża ta' beatifikazzjoni tiegħu kienu wkoll jimmortifika l-ġisem tiegħu. Dak li huwa s-sawm, dak li huma s-sagrifiċċji. Nafu li ċerti momenti kien jorqod fl-art bħala penitenza. Kien jagħmel dik li antikament jgħidula id-disciplina. Jiġifieri juruna anke persuni fi żmienna il-valur ta' dawn l-affarijiet illi ħafna drabi ħafna nies ħasbu li daw il-Knisja sempliċement qatathom. Il-Knisja ma qatat xejn, il-Knisja ħallit fir-responsabilità partikolari tal-individwi f'dokument li kien ħareġ il-Papa Pawlu VI fuq il-penitenza propju sabiex kulħadd isib taħt gwida spiritwali anka fid-disċerniment tiegħu li ma' penitenzi jkunu adatti l-iktar għalih. Jiġifieri huwa importanti ħafna li aħna nirrealizzaw il-valur anka tal-mortifikazzjoni tal-ġisem tagħna. Jekk il-mulej ma jsejħinniex għal penitenzi kbar, però nistgħu nagħmlu anke dejjem penitenzi żgħar bħal huwa sempliċement fejn fien tiċċaħħad ftit minn tazz-ilma friska meta għandek aptita toħodha ftit wara. Mhix ħaġa li ħatamlek daqshekk ħsara. Bħalissa jiġini f'moħħi anke il-diskors li kitbet Luċija ta' Fatima, Sor Luċija li kienet direttiva l-Madonna Fatima, meta ħarġet ktieb jismu Sejħat Kols mill-Madonna ta' Fatima, u meta titkellem propju mis-sejħa li l-Madonna għamlet biex isiru dawn it-tip ta' sagrifiċċji, hija tagħti 5 sagrifiċċji differenti li qed jista' jagħmel, u l-aħħar wieħed titkellem propju mis-sagrifiċċji tal-penitenzi korporali. Kolkom ċansi darba ġividejkom, mhux is-suġġett tagħna llum, imma biex nurikom kemm anke id-dimensjoni anke fil-Knisja llum, dan ktieb li ġie ppubblikat bil-permess tal-Papa. Illi fi għandna anke daw il-proposti ta' daw in-nies ta' Alla, għax ħafna drabi huma n-nies ta' Alla li jifhmu daw l-affarijiet u mhux l-erf tal-bniedem u lanqas l-erf uman anke fil-Knisja ma l-erf tal-Ispirtu li jista' jifhem u jarbel daw l-affarijiet. Mela l-esperjenza tas-salib għax fuq qegħdin nitkellmu ta' dawn l-apposti tal-aħħar żminijiet ikkonsagrati l Marija hija esperjenza ta' purifikazzjoni bin-nar, ta' tribulazzjoni, ta' tbatija, il-mortifikazzjoni tal-ġisem u anka din l-esperjenza tas-salib toħroġ fil-qawwa tal-predikazzjoni, huwa punt ħafna interessanti. Illi iktar ma dawn ikunu persegwitati dawn l-apostli, Montfort jgħid iktar se jkollhom qawwa illi jippritkaw, qawwa illi jevanġelizzaw, qawwa illi waslu ħafna iktar nies lejn Kristu permezz ta' Marija. Montfort ikompli jgħid illi dawn l-apostli ħajkunu jiddependu minn Alla. Hekk se naqbad xi ftit frażijiet milli huwa jgħidu u niggustaw anke iż-żbuħija tagħhom maħbubin tiegħi. Araw daw l-apostli, jiddependu minn Alla. Ikollhom imħabba kbira lejn Ġesu li twassalhom biex jerfu s-salib. Ikunu nkebsin bl-Ispirtu Santu. Fihom ikollhom korla qaddisa. Importanti nifhmu eżisti din il-deskrizzjoni korla qaddisa.
ġili anka nisimgħuha fit-tieni ġimgħa tal-Avvent talba fuq l-offerti fil-liturġija tal-Qudies ta' tgħid taffimu lej il-korla tiegħek. Ħafna l-korla Alla ma jifhmuhiex. Il-korla Alla eżisti mhix meta jiena u int nirrabjaw. Il-korla Alla mhijiex Alla li huwa irrabjat. Imma il-korla Alla hija l-qdusija Alla eżisti. Alla li jobgħod id-dnub, Alla li ma jitħallax ma' dnub. U dik il-korla tiegħu hija dik differenza bejn il-qdusija Alla u d-dnub tal-bniedem. Ma jitħaltux fl-imkien, dik hija korla Alla. Aħna eżisti importanti mhux nifqu mid-dnub imma aħna rridu nistmerru d-dnub. U meta aħna nistmerru d-dnub, allura aħna nkunu tħanna f'din il-korla Alla, f'din il-qdusija Alla li ma taċċetta l-ebda dnub fiha. U dawn l-apostli jkunu mimlijin mela b'din l-istmerrija lejn id-dnub, bżelu kbir. Monfortejt li kollu imħabba perfetta lejn il-proxmu. Hekk tkun sabiħa dawn l-apostli tal-aħħar ta' żminijiet. Huma jġildu hekk l-xitan il-dawk li ma jemnux f'Alla bil-qawwa tas-salib bħala ħatar u l-kuruna ta' Rożarju bħala żbandola, kemm hija espressjoni sabiħa hekk li Montfort isemmi. Il-kuruna ta' Rożarju bħala żbandola. Hawnhekk jiġina f'moħħna is-silta ta' David li qed jiġġieled il-Gulija. David eżistej Sawl prova jarmah bl-armatura tiegħu. Prova jagħtih l-armatura tiegħu biex jiġġieled il-Gulija. Però David fehem illi ma setax imur biha, ma kienx komdu fiha. Irid imur fis-sempliċità b'dik l-iżbandola u l-5 ċakiet. Hekk jkunu daw l-apostli tal-aħħar żminijiet. Mhux se jkollhom il-qawwa tad-dinja dik ma titbishomx tajjeb. Hija wisq tqila għalihom għax daw ħajkunu apostli ċkejknin. Però fiċ-ċokon kapaċi iva jaqbdu l-iżbandola li għal-kuruna ta' Rożarju u l-5 ċakiet li huma l-5 misteri ta' Rożarju. Mhijiex l-iżbandola u ċ-ċaka fiha nfisha li rebħet il-Gulija, imma l-iżbandola u ċ-ċaka f'idejn David iċkejken li rebħet il-Gulija. Mhuwiex ir-Rożarju fih innifsu ma Rożarju f'idej ċkejknin li jġib din il-qawwa ta' rebħa. U għalhekk dawn l-apostli tal-aħħar żminijiet Monfortejt se jkunu nies daqshekk Marjani u nies daqshekk ċkejknin illi fiċ-ċkunija tagħhom iġibu din ir-rebħa kontra l-qawwa tax-xitana. Ikollhom erf kbir jgħid Monfort. Mhuwiex l-erf ta' din id-dinja imma huwa l-erf tal-Ispirtu. Huwa ma jisqu ras-Satana kull fejn ikunu jaħduha kontra x-xitan. U ma jkunu lit Marija u Monfortejt ukoll se jkunu perseguitati ħafna. Hekk d-dimensjoni eżisti rajna kif il-devozzjoni lejn Marija ma talaqniex f'xi ħaġa hekk li neħdu pjaċir biha aħna, f'xi ħaġa li toġob lilna, xi devozzjoni li noqogħdu nitolbu xi ħaġa, però Monfortejt daħħalha ċar li dawn li ħajkunu devoti ta' Marija irdu jidħlu f'din tip ta' evanġelizzazzjoni li huwa seħħ l-apostli tal-aħħar żminijiet dak li riflettejna fuq illum. U allura eżisti rajna kif il-konsagrazzjoni li issa mbagħad darb'oħra ikonna ftit ċans nibdew nitkellmu fuqha, għandha dimensjoni evanġelizzatriċi. Mhijiex devozzjoni li talaqna fina nfusna bejna u bejn Marija, imma devozzjoni li lna tiftħilna l-qalb tagħna biex aħna ninataw għal ħidma ta' evanġelizzazzjoni fil-Knisja llum. Mhux ta' b'xejn il-Papa Ġwanni Pawlu II sejjaħ il-Marija kewkba tal-evanġelizzazzjoni. Ekku forsi l-apostli tal-aħħar żminijiet u anti. Forsi mrejt isejjaħ lilek hija waħti biex tkun apostlu tal-aħħar żminijiet. L-aħħar żminijiet huma minn mindu Ġesu eżistijaj tal-sema dan iż-żminijiet kollha li aħna qegħdin nistennew fl-istorja tal-umanità dawn huma l-aħħar għax Kristu huma ċ-ċentru. Ma teżistix era oħra wara li Kristu jiġi lura. F'dawn l-aħħar żminijiet rajna mela r-rol ta' Marija u tal-apostli tagħha is-sem tagħhom biex iħejju l-qlub tal-umanità għar-ritorn ta' Sidna Ġesu Kristu. Jalla tisti Marija fil-ħajja tagħna ma nħalluwix devozzjoni, imma Marija fil-ħajja tagħna issir qawwa ta' evanġelizzazzjoni ħalli dawk li għadhom ma skoprux il-Ġesu jistgħu jagħmlu l-esperjenza tal-imħabba kollha ħnina tiegħu. U jekk tagħmlu dan, il-mulej jagħtikom islim.